Il-ġimgħa wara nofsinhar kompla jinstema' l-każ fil-konfront tal-aħwa Alfred u George Degorgio u Vince Muscat li huma l-allegat eżekuturi fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'xhieda qasira li ta' Melvin Theuma quddiem il-Maġistrat Claire Stafrace Zammit għalwa kien imbeżża ħafna minn Yorgen Fenech għax kien imħasseb li jagħmillu xi ħaġa. Theuma qal li darba Fenech taf li xkun imbit iżda spiċċa ramih għax ħaseb li kien bil-velenu. Di ma kienx l-ewwel darba li l-middleman fil-qtil ta' Caruana Galizia rema xi ħaġa li kien taf Fenech bħala rigal għax dejjem kien bil-ħsieb f'moħħu li jagħmillu l-velenu. Fuq il-pedana tax-xhieda Theuma qal li xarejn qabel arrestawh il-pulizija, is-suspettat mandat fil-qtil kien taħ biljett tal-Franza, iżda fl-aħħar ġurnata ddeċieda li mhux sejjer għax beża li jagħmillu xi ħaġa, inkluż jitfew taħt xi karozza. Hawnhekk spjega li l-biljett imbagħad kien inqaleb fuq isem Melvin Theuma, mart Yorgen Fenech. B'ton batut u ta' rabja Theuma żvela li darba minnhom kien se jaqbes minn fuq il-bejt ta' daru, iżda quddiem għajnejh ġab li Yorgen Fenech sieq fuq sieq, sigaret f'ħalqu u ħieles, għalhekk ma komplix b'dan il-ħsieb. Għal xi mumenti fil-qorti nqala diskwit bejn il-prosekuzzjoni u l-avukati difensuri minħabba d-disa recordings li ma setewx jiġu aċċessati u li għalihom ma hemmx traskrizzjoni. Is-Supretendent Kien l-avukat difensur daħlu fil-Kamra tal-Ġurati sabiex jisemgħu jikkonfermaw xi recording li ma setax jiġi mxandar fil-qorti. Għal dan kollu l-avukati difensuri talbu biex issir transkrizzjoni ta' dawn ir-recordings u għalhekk il-Maġistrat issospendiet is-seduta.